Għaqdiet Ewropej ta' salvataġġ minn 6 pajjiżi differenti jingħaqdu grazzi għall-inizjattiva ta' tim dedikat minn Malta. L-Emergency Fire and Rescue Unit jew aħjar l-EFRU ħareġ bil-kunċett Eurosar. Kunċett li jaqgħad organizzazzjonijiet volontarji minn Malta, l-Portugal, l-Italja, Ċipru u l-Greċja. Nagħmlu training flimkien nintaqgħu mill-inqas darba fis-sena biex nifamiljarizzaw it-training tagħna u nkunu nafu wkoll x'equipment jużaw huma. Billi nagħmlu training flimkien aħna nistgħu naraw il-kulturi differenti, il-mod differenti kif jaħdmu biex aħna nkunu lesti f'każ ta' diżastru veru. Nkunu nistgħu naħdmu tajjeb flimkien ma' pajjiżi oħra. L-ewwel sfida tal-Eurosar kienet waqt l-arar fis-Serbja f'Mejju li għadda, meta minn barra li mietu 20 eluf oħra kellhom iħallu djarhom. Gruppi volontari mill-Greċja u l-Ingilterra assistew lil dawk fil-bżonn taħt il-kappa Eurosar. Filwaqt li l-Greċja hija membru, l-Ingilterra għandha l-ħsieb li tissieħeb mal-Eurosar fil-futur qrib, flimkien mas-Serbja u l-Ungerija. Peress li Malta kienet ħarġet bil-kunċett Eurosar għandha l-ewwel presidenza. Saqsejna x'jistgħu joffru u jitalmu volontira Maltin. Kull pajjiż ikollu speciality. Per eżempju, Malta għandna speciality aħna fuq cliff rescue, għandna ħafna rdum, għaw Malta madwarna, u speċi nistgħu nagħmlu lil pajjiżi oħra fuq ċertu rope handling u hekk. Pajjiżi oħra għandhom speċjalitajiet oħra, per eżempju fuq firefighting. Biex organizzazzjoni tingħaqad mal-Eurosar tkun magħmula kollha kemm minn volontira. Infatti fih dan l-EFRU hemm 30 volontier bejn is-17 u l-55 sena. Dawn iqattaw ħafna minn ħinhom jitħarġu biex ikunu jistgħu jgħinu f'każ ta' emerġenzi fil-pajjiż. Barra minn hekk ikunu preżenti f'avvenimenti kbar bħal kunċerti għal dak li jista' jinqala'.